Il-familja ieħol importanti fis-suċċess tal-vjaġġ edukattiv ta' wliedna biex jaħtfu l-aqwa opportunitajiet ekonomiċi. Dan kien is-sentiment espress mill-Prim Ministru Robert Abela waqt li indirizza l-konferenza tal-Istat tan-Nazzjon organizzata mill-Uffiċċju tal-President tar-Repubblika. Wliedna huma kollox għalina. Huma l-aktar eżjies għalina u f'kull pass li nagħmlu nitkellem hawnhekk aktar bħala ġenitur milli bħala Prim Ministru dejjem infittxu l-interess suprem tagħhom. Bla dubju l-edukazzjoni tagħhom u t-trobbija ta' tfal tagħna b'tant għoża u fl-ambitu ta' familja huwa dak li l-kol kemm aħna nfittxu, kemm bħala ġenituri u hekk ukoll bħala familja b'mod ġenerali. Familja Maltija u Awċija li nibqa' ngħid tifforma s-sinsla tas-soċjetà tagħna u hija n-nukleu l-aktar importanti li madwaru irridu nkomplu nibnu soċjetà b'saħħitha u inklusiva. F'din il-5 edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali li kellha tema marbuta mal-qasam edukattiv, il-Prim Ministru rrefera għal proġett Family Community Schooling li bih il-Gvern qed jgħin fl-iżvilupp ta' ħiliet diġitali u anke jgħin fit-trobbija tal-ulied mal-familja. U semma kif dan il-proġett pilota li beda jitħaddem minn din is-sena skolastika f'għaxar skejjel madwar pajjiżna diġà qed jintlaħqu mal-1200 student u studenta kif ukoll mad-900 ġenitur biex bekk dan ikun programm li jsaħħaħ ir-relazzjonijiet bejn l-iskejjel, il-komunitajiet u l-familji. Kien hawn li l-Prim Ministru enfasizza li s-settur edukattiv jibqa' wieħed kruċjali fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies. U għalhekk id-direzzjoni ekonomika tal-Gvern hi waħda li minnha pajjiżna jibqa' fuq quddiem nett fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u dan grazzi għas-suċċess frott it-talent żagħżugħ tal-Maltin u l-Awċin. Aktar minn hekk, fakkar li se jissok tal-investiment fl-għalliema u l-edukaturi ta' pajjiżna għax huma il-pedament tas-soċjetà tagħna. Dr. Abela wkoll innota l-istudju li ġie ppreżentat il-ġimgħa filgħodu mill-Professur Vincent Marmara fejn ħareġ li kien hemm żieda ta' kważi 5% mill-poplu li jħoss li hemm suċċess f'ħajtu. U qal li bekk permezz ta' investiment kontinwu fl-edukazzjoni tagħna rridu naraw li pajjiżna jħaddan fih aktar tfal u żgħażagħ li jkunu ambizzjużi u jimmiraw li jilħqu kull ħolma u aspirazzjoni. Dan kollu, il-Prim Ministru rabtu mal-Viżjoni Malta 2050 fejn qed issir enfasi fuq sistema edukattiva iżjed moderna fuq qosma emerġenti bħal coding, l-intelligenza artifiċjali u robotika fost oħrajn biex uliedna jitħarġu għall-ekonomija tal-lum u ta' għada. Aktar minn hekk, minkejja l-oqsma edukattivi moderni, il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern se jiftaħ mill-ġdid l-Iskola ta' Snajja fih dan il-Kulleġġ Ċemkast. Dr. Abela temm l-intervent bl-awgurju tiegħu biex din il-Konferenza Nazzjonali tkompli tikber filwaqt li tixpruna u tistimula aktar ħidma favur il-familji Maltin u Awċin. Il-mod kif xprunat din id-diskussjoni tal-lum ikun ħasra jekk dik id-diskussjoni tieqaf hawnhekk. Iżda nemmen li għandha tistimula aktar ħidma favur il-familji tagħna, favur ulied dan in-nazzjon illi minn qalbna tant inħobbu, nazzjon illi l-identità tiegħu twildet propju bħallum jew bħal għada 106 sena ilu. B'dak li ġara fis-7 Ġunju meta dan il-poplu ħawtil bl-araq ta' ġbinu ħadem għal twettieq tal-fondazzjoni ta' dan l-istat li aħna kburin ħafna li jissejjaħ Malta. Llum tkellimt dwar il-ġid ta' wliedna, kommessi li nkomplu fl-implementazzjoni tal-programm ekonomiku u dak soċjali tagħna li permezz tiegħu se nibqgħu insaħħu l-kwalità tal-ħajja ta' kull persuna li tgħix ġewwa dawn il-gżejjer.